Tul il-programm li ddiskuta s-sitwazzjoni tax-xogħol f'pajjiżna, Tony Zarb żvela kazijiet ta' cleaners li jitħallsu l-paga minima u minn din ikollhom iroddu lura ta' kull xahar 20 euro lil min iħaddimhom. Dan biex fajnejn il-liġi min iħaddimhom ma jidher li qed jagħmel xejn ħażin. L-istess jiġri lil salespersons li mill-paga jkollhom bil-fors jixtru prodotti li jinsabu fil-ħwienet fejn jaħdmu. Tony Zarb qal li l-ħaddiema jibżgħu li jekk jirrapportaw lill-awtoritajiet jispiċċaw mingħajr xogħol anke għax fil-passat meta l-istess union irrappurtat każijiet simili baqa' ma sar xejn. Bħalma ġara fil-każ tal-Poliklinik ta' Raħal Ġdid fejn impjegati kienu qed jitqabdu jagħmlu xogħol li ma kinux qed jitħallsu tiegħu. U hemm it-tħassib John, illi sfortunatament qed isiru dawn l-affarijiet f'postijiet fejn il-gvern l-ikbar employer huwa responsabbli. Lil dawn in-nies maqbuda f'ċirklu vizzjuż ta' xogħol prekarju, id-direttur tal-GRTU Vince Farrugia sejħilhom ġrieden. Li wieħed li rappreżenta naħa tal-employers, dal-każ is-sur Vince Farrugia mill-GRTU, li aħna meta tkellimna dwar ix-xogħol prekarju u dwar dawn in-nies, da għajjar lil dawn il-ħaddiema l-iktar ħaddiema vulnerabbli li għandna f'Malta bħala ġrieden. Dan intqal f'laqgħa li seħet f'Novembru li għadda u li l-minuti tagħha kienu ppubblikati fuq il-ġurnal L-Orizzont. Il-President tal-GRTU bħala ma kkundannax l-aġir ta' Farrugia. Għadri qiegħda miktuba fil-minuti. Issa jiena meta kellimt is-Sur Farrugia, ovvjament is-Sur Farrugia ma jidhirlux għal dak id-diskors ta' rezz issa min għandu raġun ma għandux raġun, ma nistax nidħol fiha, ma nkunx hemm ma nkunx hemm. Fis-sqarrija l-GRTU iddefendiet lil Vince Farrugia u qalet li fil-laqgħa tal-MCESD il-kelma ġrieden intużat biss fil-konfront ta' min jevadi t-taxxa. Skont il-General Workers Union, Vince Farrugia prova jwaqqaf lill-programm milli jixxandar. John Bencini fisem il-Forum Unions Maltin saħaq li l-Prim Ministru mhuwiex qed jinkludihom fl-MCESD biex jagħmilhom dispett. U wasal biex jgħidli John ara l-arroganza fejn twaslek. Wasal biex jgħidli għandi sħabi kollha xhud għalli x'nagħmel mejda tul il-fossos biex nakkomoda lilek, jiġifieri ara bliema mod arroganti tistma' 11 union. Bencini żvela kif fittra l-kap tal-Oppożizzjoni diġà wedhom li gvern ġdid jinkludi lil Forum Unions Maltin fl-MCSD. Gorg Micallef fisem l-MHRA għalli minkejja li l-gvern jgħid li nkiser rekord wara l-ieħor fit-turizmu, fil-verità id-dħul mit-turizmu baqa' dejjem l-istess, filwaqt li l-prezzijiet dejjem baqgħu jolew. Id-dħul baqa' more or less fil-istess, però żidiet kulħadd jista' jimmaġina kemm splodew il-fuq. Bħal xiex, li ma żidiet. Id-dawl, l-ilma, l-enerġija, l-ispejjeż l-oħra kollha, l-ikel.